Kull miżura tal-budget se tkun immirata lejn id-direzzjoni strateġika li rridu nieħdu l-ekonomija fiha. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela meta indirizza attività ta' diskussjoni mtella mill-Partit Laburista fil-binja tal-Inspire bit-tema Ekonomija li taħdem għan-nies fejn qal li tkabbir ekonomiku jrid jissarraf ġid komuni li jitqassam f'setturi varji tas-soċjetà. Nhar it-tnejn fil-budget fil-waqt li se jkun wieħed illi jkompli jħabbar il-politika fiskali ta' dan il-gvern imma mbagħad kull miżura li se nkunu qegħdin inniedu barra li se tkun costed kif dejjem nagħmlu, barra li se tkun ukoll sostenibbli, se tkun ukoll xprunata lejn id-direzzjoni strateġika li rridu nieħdu l-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li d-diskussjoni xprunata minn nies b'fehmiet differenti u minn oqsma varji kienet interessanti għax minnet jiġu mnebħa idejat u soluzzjonijiet li jindirizzaw ir-realtajiet tal-pajjiż. Semma kif l-ekonomija f'pajjiżna qed tikber brata akbar minn pajjiżi oħra għax il-Gvern qed jadotta politika li tinċentiva. Żied jgħid li l-baġit tas-sena d-dieħla u li se jiġi ppreżentat nhar it-tnejn 28 Ottubru mhux se jara ebda taxxa ġdida u se jkun qed iwieżen lil dawk li jinsabu f'sogru tal-faqar hekk kif il-Partit Laburista huwa gvern bruħ soċjali. Roberta Bela spjega kif l-ekonomija u s-soċjal qed jingħaqdu fil-Malta Vision 2050, viżjoni strateġika li taqqad bosta temi importanti u li tagħti direzzjoni ta' fejn irridu nieħdu lil pajjiżna. U għatem jgħid li pajjiżna dejjem ħoloq opportunitajiet u kiseb suċċess fil-politika li ħaddem anke fi żmien ta' sfidi biex ikollna ekonomija li taħdem għan-nies. Fil-kuntest ta' sfida rajna kif noħolqu opportunitajiet f'kull niċċa ekonomika li tħadditna dwarha dakinhar minn dak l-episodju negattiv jew ta' sfida rnexxilna noħolqu suċċess u llum li qegħdin nitilqu minn kuntest ekonomija vibranti li vera iġġib ċerta sfidi magħha nemmen li kapaċi nkomplu nfittxu is-soluzzjonijiet nelevaw il fuq il-kwalità tal-ħajja tal-poplu tagħna sabiex verament ikollna ekonomija li taħdem għan-nies u sabiex verament inkomplu iġġeddu lil Malta pajjiżna.